11 ta' Frar, il-Verġni Mqazza Marija ta' Lourdes. Lourdes, belt żgħira ħdej il-Pirinej, il-muntanji li jfirdu lil Franza minn Spanja, kienet ftit magħrufa sal-1858. Dak li kellu jagħmilha ċentru ta' attenzjoni għad-dinja kollha kienet grotta moħbija u minsija minn kulħadd. Grotta fil-blat ta' Massabielle li kienet isservi bħala post ta' kenn lil-rgħajja tal-post u lill-merħliet tagħhom. Minnha bdiet dik l-opra grandjuża tal-Ħniena ta' Marija. Fil-11 ta' Frar tal-1858 il-Madonna dderet għall-ewwel darba fl-aħħar ġurnata tal-Karnival lil tifla fqajra ta' 14-il sena li ħarġet għal ħabta tal-11 minn dara ma' oħta iżgħar minnha u ma' ħabiba oħra u marret biex issib xi ftit skuk għan-nar. Kienet Bernardetta Soubirous, xebba sempliċi u marradija, iżda innoċenti u twajba, li l-Madonna għażlitha bħala strument għall-pjan tagħha. Għodda umana ċkejkna ta' ħidma kbira u divina. Waqt li tfajla kienet tfittex post minn tista' taqsam ix-xmar agave, ħasset bħal buffura riħ qawwija iż-żomma u f'nofs ta' dawl qawwi rad bil-wifqa fid-daħla tal-grotta sinjura ta' sbuħija singulari u ta' mġiba majestuża. Kienet tidher ta' xi 20 sena, la twila u lanqas qasira, kellha libsa twila bajda aktar mis-silġ, marbuta ma' qadda faxxa lewn is-sema, boqda quddiem u nieżla irdoppjata sarkobteja. Rasa kienet mottija velu abjad jinżel sal-art u fuq kull riġel kienet tiddi warda tad-deheb. Fida kellha kuruna sabiħa tar-rużarju biż-żibeġ bojot minn suġġin bid-deheb u b'salib tad-deheb. Idejha kienu maqdin quddiem sidira u għajnejha fissi lejn is-sema bħal waħda qiegħda titlob. F'din l-ewwel dehra is-Sinjura tas-Sema qalmita trott is-salib bid-devozzjoni. Waqt li kienet tott iż-żibeġ tal-kuruna bdiet tħeġġiġha bl-eżempju ħalli tgħid ukoll ir-rużarju. Fit-tieni jum tad-dehra it-tfajla imwessija minn omma xeħtet ftit ilma mbierek fuq is-Sinjura u hi bit-tbissima taħlewwa u ried kemm dan kien joġobha. Fit-tielet dehra stiednet lil Bernardetta biex tiġi fil-grotta għal 15-il jum wara xulxin u għeditha għena kbir mhux f'din id-dinja iżda fl-oħra. F'dawn id-deriet is-Sinjura ħeġġitha biex titlob għal midinbin biex tbus l-art u tagħmel penitenza. Talbitha wkoll biex tgħid lis-saċerdoti ħalli jibnula knisja hemmhekk fejn il-popli jistgħu jmorru jitolbu. U rieta post fil-grotta u qaltilha biex tixrob u tinħasel bl-ilma li beda ħireġ minn hemm minnu fih. B'kollox deritilha 18-il darba ġo qar mill-11 ta' Frar sas-16 ta' Marzu tas-sena 1858. Waqt id-deriet, il-Madonna kienet tgħaddi iż-żibeġ tal-kuruna bejn subajha filwaqt li Bernardetta titlob ir-rużarju. Għat-talba tal-kappillan f'kull dehra lis-Sinjura li kienet qed tidrilha kienet issaqsija x'jisimha. Kien fil-25 ta' Marzu festa tal-Annunzjazzjoni għal mistoqsija li Bernardetta reġgħet għamlitilha dwar x'kien jisimha. Is-Sinjura għaqdet il-palmi ta' jdejha flimkien u bleħen ċar wieġbet bid-djalett ta' Lourdes: jiena l-Immakulata Konċizzjoni. Id-domma ta' tnissil bla teba ta' Marija kienet ġa definita mill-Papa Piju IX inqas minn 4 snin qabel. It-18 u l-aħħar dehra saret nhar il-festa tal-Madonna tal-Karmnu fis-16 ta' Lulju 1858. Id-deriet ħallew impressjoni qawwija fuq Bernardetta. Darba meta n-neputija tagħha staqsietha: "Si,
Hija xejn sabiħa l-Madonna? Bernardetta weġbitha: hija tant sabiħa li min jara darba ikollu 700 sena sa jmut biex ma jitlifha qatt aktar. Sa dan it-tant il-poplu miġbud mill-leġubijiet li bdew isiru u l-grazzi li bdew jinkisbu beda kull ma jmur jiżdied minn dera għall-oħra. Mhux ta' min jistaġeb li l-kobor tal-folla beda jħasseb l-awtoritajiet ekleżjastiċi minn banda u l-oppożizzjoni ta' awtorità ċivili anti-reliġjuża u atea minn l-oħra. Iżda il-lealtà u s-sinċerità ta' tfajla flimkien mal-fejqan sopranaturali li kien ġa beda jsir fil-beraħ rebħu fuq kull xkiel u kull biża' u ftit xhur kienu biżżejjed biex iwasslu l-isem tal-Urt barra mill-fruntieri ta' Franza. L-aħħar deriet saru quddiem bosta eluf ta' fidili. Fit-19 ta' Mejju tal-1866 fil-preżenza ta' Bernardina kienet saret l-ewwel qudiesa fil-kappella fil-kripta li 25 raġel fosthom missiera kienu ħadmu għal 3 xhur lejl u nar jaqtaw il-blat biex ilestuha. F'din il-Knisja Ġesu Ewkaristija jkun espost minn filgħodu sa filgħaxija għax il-fini tal-Madonna u li permezz tagħha il-bnedmin jersqu aktar qrib lejn Ġesu. Fuq il-lemin ta' din il-Knisja taqsam it-triq hemm il-kappella kbira tar-rikonċiljazzjoni fejn ikun hemm rar bilsna differenti. Terġa' fuq il-lemin ta' din il-kappella hemm mogħlja li magħtula hemm l-istazzjonijiet tal-Via Sagra bi statwi kbar tal-bronz. Imbagħad inbniet il-Bażilika ta' fuq li l-artal tagħha jiġi sewwa sew fuq il-għar fejn deret il-Madonna. Fl-1901 ġiet ikkonsagrata il-Bażilika tar-Rużarju. Tissejjaħ hekk għax barra l-artal maġġur fiha 15 il-kappellun li jirrappreżentaw il-15 il-Misteru tar-Rużarju. Fil-25 ta' Marzu tal-1958 infetħet il-kappella ta' taħt l-art, iddedikata lil San Piju X li tesa' 30,000 ruħ biex meta jkun il-maltemp il-funzjonijiet isiru fiha. Bernardetta għexet għal sentejn oħra f'dara u mbagħad talbet biex tidħol mas-sorijiet tal-Karità ta' Nevers u saret soru magħhom fl-1865. Għexet 14 sena oħra għal b'ħafna mart u sofferenzi u mietet fis-16 ta' April tas-sena 1879 b'sinjali mhux ordinarji ta' qdusija. Baqgħet sa mewta issostni li kull ma qalet kien kollu minnu. Il-Papa Piju XI iddikjara beata fl-1925 u qaddisa fit-8 ta' Diċembru tal-1933. Permezz ta' dawn id-deriet, il-Madonna tistieden il-midinbin għall-indiema u tqanqal fil-Knisja il-ħeġġa għat-talb u mħabba aktar speċjalment fl-għajnuna tal-morda u tal-fuqra. Wieħed mill-messaġġi tal-Madonna kien li ngħidu r-Rużarju. Illum l-Urt huwa wieħed mill-aktar santwarji Marjani li jużaw in-nies fejn l-atta mirakli kbar li saru ġeneralment waqt il-purċissjoni bis-sagrament huma monument ħaj tal-interess kbir li Marija għandha fina l-bnedmin mifdijin bid-demm ta' bina. Mill-1992 il-Papa Ġwanni Pawlu II iddikjara il-11 ta' Frar Jum Internazzjonali tal-Murda. Dan li ġej huwa diskors li qal il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II fil-Vatikan fit-13 ta' Mejju tal-1992. Flimkien ma' Marija Omm Ġesu li kienet ħdejn is-salib, ejjew aħna nieqfu quddiem is-slaleb tal-bnedmin illum. Hekk l-Urt huwa wieħed mill-akbar santwarji Marjani maħbuba mill-insara. Huwa l-post u fl-istess ħin is-simbolu tat-tama u grazzja bħala sinjal ta' aċċettazzjoni tad-dbatija offruta għas-salvazzjoni. Bħalissa Alla qed jippermetti li jien ukoll ikolli nsofri d-dbatija
u d-djufija tiegħi innifsi. Dan jagħmilni aktar qrib tagħkom. Jien nifhem aħjar dak li għaddejjin minnu intom. Jiena nistedinkom biex flimkien miegħi toffru d-dbatijiet tagħkom lil Mulej li bis-salib tiegħu wettaq ħwejjeġ kbar. Nofru dan biex bl-Ewkaristija l-Knisja kollha tgħaddi minn tiġdid tal-fidi u l-karità biex id-dinja kollha tara fil-benefiċċju tal-maħfra, il-paċi u l-imħabba. Imma x'tip ta' qima tistenna minn għandna din l-Omm tagħna tas-sema? Mhux li nersqu lejbina, nindmu minn dnubietna u nirċievu s-sagramenti tal-qrar u tqarbin b'mod frekwenti? Mhux li nimitaw il-virtujiet tagħha, ma speċjali dik tal-umiltà u d-dispożizzjoni tagħha li tisma' l-kelma ta' Alla u twettaqha? Mhux li ngħixu ħajja ta' talb bħala u ninaqdu magħha fit-talba tant tal-qalba tar-Rużarju? Talba. O Verġni Immakulata, Omm tal-ħnina, Saħħa tal-morda, Rifuġju tal-midinbin, Konsolatriċi tal-imniktin, Inti tara fil-bżonnijiet tiegħi, id-dbatijiet tiegħi, ixħed fuq il-ħarsa ħanina tiegħek. Bid-dera tiegħek fil-grotta tal-Urt inti ridt li hija ssir lok magħżul mingħajn ixxerret il-grazzi tiegħek. U diġà bosta msejknin sabu r-remedju tal-mard tagħhom fir-ruħ u l-ġisem. Niġi jiena wkoll mimli bit-tama sabiex nitolbok il-grazzi tiegħek ta' Omm. Isma' Omm ħanina it-talb umli tiegħi sabiex mimli bil-benefiċċji tiegħek nagħmel kemm nista' biex nimita l-virtù tiegħek. Biex ġurnata ikolli sem fl-istess glorja tiegħek tas-sema. Omm tagħna tal-Urt, itlob għalina. Santa Bernardetta, itlob għalina. Amen.